Ingliż ta' 41 sena residenti għajnsilem tressa il-qorti ta' Għawdex mixti bil-qtil involontarju ta' Joey Kutajjar wara inċident fatali li seħħ f'Għajnsilem nhar il-ħamis li għadda. Il-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat kienet isuq karozza meta seħħet ħabta ma' mutur misjuq mill-vittma li kellu 44 sena u li huwa missier ta' żewġ titfal u ex-membru tal-Forzi Armati ta' Malta. Minn barra l-akkuża ta' qtil involontarju Dominic Peter Hedges ġie mixli wkoll li kkawża ħsara involontarja li saq b'mod perikolus u traskurat kif ukoll li kienet isuq veloċità eċċessiva. Il-każ instema quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech. Fil-qorti xed ukoll l-Ispettur Cherry li mexxa l-prosekuzzjoni u ppreżenta l-informazzjoni miġbura mill-Pulizija dwar iċ-ċirkostanzi tal-inċident. Intqal li l-vittma tilef ħajtu kawża tal-ġrieħi li sofra fil-ħabta. L-akkużat wieġeb mhux ħati tal-akkużi kollha miġjuba kontrih. Id-difiża resqet talba għal ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni opponita. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti ċaħdet it-talbiet tal-ħelsien mill-arrest u ordnat li l-akkużat jinżamm taħt arrest preventiv sakemm ikompli jinstema l-każ. L-inċident fatali seħħ il-ħamis fil-għaxija għal ħabta ta' 7:15 fi triq Bord Xarib fejn Kutajjar ta' 44 sena residenti Nadur sfortunatament tilef ħajtu f'dan l-inċident. Il-vittma minnu fih kien ingħata l-għajnuna minn tim mediku iżda sfortunatament kien iċċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Intant għall-akkużat der l-avukat Carmelo Gallia fil-waqt l-avukat Kevin Mampalo irrepreżenta lill-familjari tal-vittma bħala parte ċivile.